tkompli toħroġ fid-der ir-realtà diffiċli qed jaffaċċjaw numru ta' persuni li qed ibatu fis-silenzju, inkluż persuni li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Waqt il-programm Kuntat fuq Net FM raġel li spiċċa f'din is-sitwazzjoni spjega kif ġie mċaħħad mill-pensjoni tad-diżabilità severa. Fit-telefonata tiegħu fuq ir-radju u fisser kif kien applika għal din il-pensjoni wara li jagħmlu kuntatt miegħu minn Kastilja. Għadni rċivejt telefonata minn Jonathan Attard, mis-segretarja insomma tiegħu, li jien m'iniex intitolat għal pensjoni severja, issa dejn ġalun napplikalja minn Kastilja. Apparti minn hekk ir-raġel spjega s-sitwazzjoni li jinsab fiha hekk kif ilu l fuq minn 8 xhur jorqod fil-karozza tiegħu għaliex m'għandux flus. Bl-anzjan jgħid li qalulu li ma jikkwalifikax għal din il-pensjoni peress li għandu l fuq minn 60 sena. Norqob barra ġa karozza. Sewa. Norqob barra ġa 8 xhur norqob barra ġa karozza. Applikajt għal pensjoni ma jistgħux itwieli. Matul l-aħħar xhur bost anzjani jilmentaw li bil-pensjoni li għandhom mhux itilaħqu sal-aħħar tax-xahar, speċjalment meta l-prezzijiet ta' diversi prodotti essenzjali qed ikomplu jolew ġimgħa wara l-oħra. Din apparti li fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Michael Falzon ma assigurax il-ġenerazzjonijiet futuri se jkollhom pensjoni assigurata.